Membru tal-mużew inħeles minn akkużi ta' ambuż ta' tifel f'każ li wassal bi spiċċa sospiż mill-impjieg tiegħu bħala assistent kap ta' skola. Ethnic Hallus ir-raġel ta' 46 sena mis-Siġġiewi tresa l-qorti sena li għaddiet wara li tifel ta' 10 snin allega li messu b'mod mhux xieraq, xi ħaġa li waslet għall-akkuża ta' korruzzjoni ta' minorenni. Kien allegat li Hallus bida jerfa' lit-tifel mill-baħar b'mod li l-parti privata tiegħu tmiss mal-warrani tat-tifel. Iżda meta semet ix-xhieda fosthom tat-tifel, il-qorti kkonkludiet li der biċ-ċar li l-verżjoni tat-tifel ma kienx kredibbli. Dak li kien allegat kien anke fiżikament impossibbli. Kull xut li tela ta' versjoni li kien tikkonferma dak li qal Hallus u mhux it-tifel. Kien innotat ukoll li qabel dan l-inċident it-tifel kien jirrifjuta li jmur il-mużew għalkemm issieru insista li jmur. Il-Maġistrat Audrey D'Amico li saħqet li fil-waqt li huwa importanti li wieħed jgħallem l-edukazzjoni sesswali lit tfal, l-awtoritajiet edukattivi għandhom jaraw li dawn ikunu malma wkoll dwar il-konsegwenzi ta' rapporti folot. Meta f'Awwissu tas-sena li għaddiet Hallus tressa l-qorti kien qam kbir. Saħansitra kienet waqfet paġna fuq Facebook bl-isem Jien moralment ċert li s-sur Ethnic Hallus huwa innoċenti. Paġna li fiha naqdu eluf ta' persuni.